Il-Prim Ministru Robert Abela tibqa' jwebbes rasu ma jridx jippubblika returns tat-taxxa u tal-VAT. Net News għamel numru ta' domandi lill-Prim Ministru Robert Abela fejn qalinna li m'għandux problemi jippubblika returns tat-taxxa u l-VAT. Dan meta ftit mumenti qabel qalinna li ppubblika kollox. Għaliex għadek ma pubblikajtx returns tat-taxxa u l-VAT? Għaliex huma pubbliċi diġà. Imma inti tajt għal ta' wara 2017, ta' qabel 2017. Jiena qatt ma kelli problemi tat-taxxa. Jekk m'għandekx problemi ta' qabel 2017, għaliex ma tippubblikomx? Huma diġà pubbliċi. Jien qatt ma kelli kemm domt naħdem kemm taħt amministrazzjoni ta' mexjem il-Partit Nazzjonalista. Kemm mill-2013 il-qudiem qatt ma kelli problemi ma' tat-taxxa. U minkejja dan id-diskors, Abela xorta waħda għadu ma pubblikahomx. Saqsejna wkoll in-numru ta' ministri u segretarji parlamentari x'jaħsbu dwar is-sitwazzjoni preżenti fuq ir-returns tat-taxxa u l-VAT ta' Robert Abela. Buħud skomdi jaħarbu mid-domandi u saħansitra kien hemm min għajjarna. Taqbel il-Prim Ministru ma pubblikax ir-returns tat-taxxa u l-VAT tista' tiġi minn fuq id-domanda. Pubblikati aħna mhux problema. Qabel 2017. Jiena nemmen dak li qed jgħid il-Prim Ministru m'għandix dubju li huwa inline. Taqbel li l-Prim Ministru għadu ma pubblikax ir-returns tat-taxxa u l-VAT? Qabel 2017, dawn għadhom mhux pubbliċi. Għaliex għadu ma pubblikomx? Naħseb li hemm regolament u rridu noqogħdu għalihom mhux hekk, jiġifieri hemm proċedura m'iniex informata jekk hemm xi tibdil. Jekk taqbilx jew le, ma x'għadu ma pubblikahomx taqbel 2017. Waħda dik ma uġibniex, taqbel il-Prim Ministru ma pubblikax ir-returns tat-taxxa u l-VAT? Kollox clear, kollox clear, mhux fatt. Dawn l-aħħar żviluppi qed ikomplu jħassbu lil ħafna rigward għaliex il-Prim Ministru ma jridx jippubblika r-returns tiegħu tal-VAT u t-taxxa ta' qabel l-2017. Dan Gail kien l-istess Robert Abela li għamel pressjoni fuq il-Kummissarju tat-Taxxa biex investiga lil kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fil-perjodu meta ma kienx għadu fil-politika. Bil-Prim Ministru minflok jażel li jkun trasparenti qed jibqa' jaħbi dawn id-dokumenti dwar il-pożizzjoni tiegħu tat-taxxa.